Ta' meta kelli 3 snin 4 jekk kisu, sewa, kont nitla' fuq il-bejt u kont nħares hekk il fuq nibki. U kont ngħidulhom di mhux id-dinja tiegħi u fej l-ostja ġibtuni. U ġifieri kont ngħidhom di mhux familti, għal-ommi missieri. Kont nitla' waħdi imma, ta' ma kontx immur fuq ommi inti m'intix ommi jew m'intix missieri. Kont immur waħdi hekk u nħares il fuq hekk u ngħid ma jien x'in nagħmel hawn this is not my planet. Qed tifhem. Oh, anyway, biex taxxaq mbagħad meta kelli xi 4 years, ommi u missieri kienu bidlu reliġjon u daħlu f'tal-Ġeħova. U dak iż-żmien xi 84 qed ngħidlek li taf kien hawn ignoranza tagħha jekk karab ċejsar mhux b'sikkina. Tiċċejsar biex taqtaħħa. Illi dak kollu għaliex ommi u missieri kienu daħlu tal-Ġeħova. L-iskola kienet ħara l-affari. Eżempju niftakar kindergarten kif żatt saru jafu tfal kont għadni kinder jiena. Ġifieri kif żatt saru jafu tipo tal-Ġeħova. Kienu poġġewni fuq siġġu hekk tal-plastik niftakar żgħir, kienu qabdu wafer hekk kulħadd jaffeċ fuqha, jibsqula x'in ġabuha ħara, bellaw jiriġu ħalqi. Għax għalihom jiena kont xi ħaġa. Bullying. Jisgħu esperiment għalihom, fimt, ignoranza li kien hawn. Eżempju, kont imur biex nieħu l-ħalib fil-year one hekk, kont noqgħod kwieħed x'in kont waħdi ma kienux jagħmlu ħbieb miegħek jew hekk, fimt. U x'kienu miss eżempju jiġu jaqilbu l-ħalib jimbuttawni, jikdmuni f'ka darba waħda ċartit li sidri bis-sniera ġifieri. Letteralment kienu jisom ċimpanżiż tfal. Teachers fil-year 3 eżempju kien hemm teacher partikolari fil-year 3 l-ummit. Jalla Alla jaħfirlu ta' x'kien jagħmel. Dan kien eżempju kienu ħobb it-tfal. Ta' kien joqgħod jaqbad, pointer eżempju sawwa titfal fuq il-patata mbagħad jgħidlek fejn jiġak ħanorokulek. Jiena x'kont ġajsu għajsa dik l-età u meta għamilha lili qed l-ummet juġani mkien. Sewwa. X'kien ġie biex jorok lil patata qbad il-pointer paħħu labtielu, ġifieri u ħallas prezz qares hekk. Fil-year 5 eżempju fejn jiġi l-qassis Ġesu miegħek u Ġesu magħkom u paċi u ħobbu l-kulħadd. Peress li kien ikun jaf li jiena tal-Ġeħova fil-klassi, kien jidħol hemm u kien ta' parsi ma jafx li qed hemm jiena. U kien jgħidhom tal-Ġeħova tkellmuhomx, dawk nies moqżiża, dawk imxajtnin, dawk mażuni, dawk jadraw ix-xjaten. So inti tisma' dak kollu taf x'għamlulek it-tfal wara kif żgħat joħroġ da minn hemm. Ġifieri s-soċjetà kulħadd bl-stickers sofor. U apparti hekk, fejn kont immur nitgħallem tal-Ġeħova, ma kontx imur jiena by free choice ma xogħol missier kun jaħduni hemm, kont naf li dik hija reliġjon li jiena this is aqtali, tipo bħal ma il-kelma rabix. Imma bħal kull reliġjon oħra li hawn fid-dinja kulħadd jgħid il-ġen tiegħu in a nutshell. Qed tifhem. So, irid imur nħabbat il-bibien ta' bil-forsi x'kun għadek żgħir 7, 8, 9 min waddab lek il-bewl mill-gallerija min joħroġ lek binjama. Flejti sekk. U mela inti qed mur tippridka xi ħaġa li ma temminx fija. Min naħa ta' s-soċjetà ta' barra taqla ħin kollu bullying galor. Allura tkelli rabbi karattru individwalista x'kont waħdi ġo dell-iskola jien. U kbirtek. U kbirt li rrid infendi kollox għal rasi. Rrid infittex jien, ma nistax immur nibki għand it-teachers u daw l-affarijiet għax mistessib xi ħafna support u għajnuna. Tipo. Da kollu ħabba. Għax għamu missier kienu ddeċidew li jidħlu tal-Ġeħova. Issa. Mbagħad inti mill-naħa l-oħra tlaqata mill-banda l-oħra għalfejn għaliex tal-Ġeħova għandhom policy li jekk tkun ma'ammet magħhom u tiddeċidi li titlaq, tbagħt tiġi disfellowship inti dej xanju. Ġifieri ma jkellmukx aktar isek mitt għalihom. Ġifieri inti qiegħed ġo komunità, twilid ġo fija inti, min twilid ġo fija bħali ta' 3 snin, inti ma ddeċidejt xejn. Mbagħad jien niftakar kont ta' mitt ta' 13 magħhom daw, ta' mitt ta' xorta ħadd ieħor jagħmel hekk, ħuti jagħmlu hekk, u missieri jagħmlu hekk, u tipo salija ta' wiewa ta' mitt. Dak ir-raġunar biss tipo tagħmilha ta' 13. Qed tifhem ma jkollokx know-how u knowledge ta' dawn l-affarijiet. U x'inti ġi biex titlaq inti għax tipo taqbad imbagħad il-filosofiji tiegħek tibda titgħallem issaqsi affarijiet differenti. Hemmhekk it's very hard ġifieri u min miskien jiġi disfellowship psikoloġikament ġennuh. Għax inti fil-li kellek il-ħbieb hemm, fil-li kellek il-parents tiegħek hemm, fil-li kellek il-ħutek, fil-li kellek l-umbilical cord tiegħek kollha magħmula hemm tiegħek. Tifdaqqa waħda klik hekk in a second ġifieri just by a judgment tal-elders jgħidu, eżempju min joħsiebhom hemm, bħal kif il-Catholics għandhom il-priest tagħhom. U jgħidulek isma' inti daqshekk disfellowship u jarawk barra jisek mitt int hekk. Astja. U dawn l-affarijiet jien kienu jdejquni ħafna, u huma diżumani. Tu
Fejn hu knowledge f'da kollu? U fejn hu li bniedem jista' jkun liberu jfittex u jaħseb. Affarijiet li jiena nadurom. Jiena minn dejjem kont knowledge seeker. U meta kon żgħir ħafna kolli 3, 4, 5, hekk kont nitla' fuq il-bejt għax peress konna fil-Bibja bl-amment għax hekk inkun jaqraw il-Bibja. Jekk ma tgħallim xejn sew minn hemm tgħallimt il-Bibja. Għax kont naqraha rajta 20 darba l-Bibja ħafa bl-amment. So, meċ ngħid li għandhom kollox ħażin xejn minn dan, qed ngħidlek tipo xi puxjani biex wasaltek ġifieri, dak qed intik l-idea ta' what makes me going for this way. Qed tifhem?